Id-deputat nazzjonalista Edwin Vassallo iddikjara li il-Partit Nazzjonalista immexxi minn Adrian Delija għamel sew li ressaq mozzjoni fil-Parlament biex ibiddel avviż legali li se jkun qed jagħti mit-sjalif għal kull min jieħu it-trattament tal-IVF. Fil-Parlament il-Gvern ħabba li se jkun qed jemenda il-liġi biex jagħti mit-sjalif lil kull koppja f'relazzjoni stabbli li jaċċessaw trattament tal-IVF kemm f'Malta kif ukoll barra mill-pajjiż. Madankollu Vassallo li dalgħodu ħabbar li se jkun qed jikkontesta għal kariga ta' Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista qal li ma jaqbilx ma' dan u jrid li l-liġi tibqa' kif inhi bħalissa għaskontu din ma tippermettix lanqas li friżar tal-embrijuni. Iżda għal kuntrarju ta' dak li ddikjara Vassallo, il-liġi li saret fil-2012 tippermetti li jsir dan tant li bħalissa diġà hawn żewġ embrijuni iffriżati. Vassallo magħruf għal pożizzjonijiet konservattivi tiegħu tant li ivvota kontra il-liġi ta' żwieġ indaqs. Kompla jinsisti li d-definizzjoni ta' ġenituri prospettivi fl-avviż legali ġdid kien differenti minn dak li skontu hemm fil-liġi dwar protezzjoni tal-embrijun u għalhekk qabel mal-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Il-bieraħ deputat nazzjonalista qalet li ma taqbilx mal-mozzjoni li tresqet mill-Partit Nazzjonalista u qalet li għandu jkun hemm free vote. L-ewwel net inti l-pożizzjoni tiegħek fuq dik il-mozzjoni x'inhi u taqbilx li għandu jkun hemm free vote. Naħseb li nemmen li l-Partit Nazzjonalista għamel sewwa. Madankollu il-liġi kif inhi jeħtieġ tiġi emendata biex tiġi konformi mad-dispożizzjonijiet kostituzzjonali li jipprojbixxu d-diskriminazzjoni fuq bażi ta' orjentazzjoni sesswali u identità tal-ġeneru. Fil-fatt il-mozzjoni ta' Delija ġabet il-kundanna tal-Malta Gay Rights Movement li sostna li din il-mozzjoni mhix meħtieġa kemm il-darba hija bbażata fuq premessa falsa u hija diskriminatorja fl-intenzjoni tagħha. Il-pożizzjoni tal-kandidat għal Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista tmur ukoll għal kollox il-kontra ta' dak li ddikjarat il-bieraħ id-Deputat Nazzjonalista Teris Komodini Kakija. Fl-artiklu f'The Times hija attakkat b'mod voċiferu il-mozzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Waqt li bħal Edwin Vassallo ittamat li Delija jagħti vot ħieles dwar din il-liġi hija innotat kif min imur għat-trattament barra minn Malta ikun għaddej minn sitwazzjoni diffiċli u dak li qed jipproponi il-Gvern hija miżura ta' ġustizzja soċjali.